Il-Gazzetta The Sunday Times of Malta żvelat aktar mossi mill-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi li qed jissokta jdaħħal iżjed nies jaħdmu mal-Air Malta. Fil-fatt, nhar il-Ħadd il-Gazzetta żvelat li Konrad Mizzi qed jimbotta din l-istrateġija partikolari fejn qed jimla l-linja nazzjonali tal-ajru bil-part-timers. Bit-time state li dawn issa jammontaw għal 20 ta' impjegati. Il-ħaddiema part-timers tal-Air Malta qed jitpoġġew fis-sezzjoni tal-ground handling li huma dawk il-ħaddiema li fost l-oħrajn jieħdu ħsieb il-ġar tal-bagalji. Riċentament jidher li ddaħħlu 24 ħaddim ġdid fit-taqsima tal-bagalji li ironikament kollha ġejjin mid-distrett elettorali tal-Ministru Mizzi. Dawn kollha daħlu l-Air Malta meta kienu huma stess li mal-Jobs Plus markaw li rridu jaħdmu bħala ground handling. Il-Gazzetta tgħid li bagħtet ukoll numru ta' domandi lill-Ministru dwar kif sar dan ir-reklutaġġ u xi bżonn kien hemm ta' nies ġodda. Anke fid-dawl tal-fatt li issa il-ground handling se jispiċċa u se tkun qed tidħol kumpanija oħra tmexxi dan id-dipartiment, sezzjoni tal-Air Malta li skont il-Gvern qed tagħmel it-telf u għalhekk se tiġi kummerċjalizzata. It-Times tistaqsi jekk din hix biss kombinazzjoni li n-numru tal-impjegati ġodda ddaħlu jaħdmu f'din is-sezzjoni eżatt qabel tingħalaq kompletament bil-manuvra ppjanata li ssir f'Marzu li ġej.